L-MP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola bagħtet ittra lill-Kummissjoni Ewropea li fiha talbitha tinvestiga d-deal il-Gvern Malti għamel ma' Vitals dwar il-bejgħ tal-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-ittra kienet indirizzata lil Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans. Fi stqarrija l-MP Roberta Metsola qalet li l-mod kif ġraw l-affarijiet biex ingħatat il-konċessjoni lil Vitals iqajjem dubji dwar il-passi tal-Gvern biex jipprevjeni l-korruzzjoni. Il-fatt li dan il-ftehim iħalli impatt fuq settur tant importanti f'Malta, is-saħħa pubblika u d-drittijiet tal-pazjenti wassal Roberta Metsola biex tħeġġeġ il-Kummissjoni Ewropea biex tuża r-riżorsi neċessarji biex tanalizza d-dettalji kollha ta' dan il-ftehim. Wara li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista mar il-qorti nhar it-tnejn biex jipprova jwaqqaf id-deal skandalus u mistur li l-Gvern għamel mal-Vitals għal beħ ta' 3 sptarijiet f'Malta u f'Għawdex, jiena ddeċidejt li nirrapporta dawn il-fatti kollha lill-Kummissjoni Ewropea u nitlob lill-Kummissjoni tinvestiga għalfejn għaliex jiena nemmen li l-istituzzjonijiet f'Malta mhumiex qed jagħmlu xogħolhom u jekk affarijiet daqshekk skandalużi li jħallu daqshekk impatt kbir kemm fuq is-saħħa pubblika kif ukoll fuq id-drittijiet tal-pazjenti tagħna, hemm bżonn iva li ninvestigaw dak kollu li l-Gvern jaħseb li jista' jaħbi minn fuqna. Roberta Metsola qalet li fid-dawl tad-diskussjonijiet li qed isiru dwar is-saltna ta' dritt f'Malta, il-Kummissjoni Ewropea għandha tara jekk f'dan id-deal inkisrux direttivi tal-Unjoni Ewropea. Wkoll talbet il-Kummissjoni Ewropea biex tistabbilixxi mekkaniżmu fuq livell Ewropew biex jagħmel analiżi tal-istat tas-saltna ta' dritt, id-demokrazija u drittijiet fundamentali fl-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. Xi ħaġa li Roberta Metsola qalet se tkompli tinsisti li ssir flimkien ma' gruppi politiċi oħra fix-xhur li ġejjin. Roberta Metsola qed tinsisti li l-Unjoni Ewropea tipprevjeni ċertu sitwazzjoni u mod biex dan isir u li jkun hemm regoli u sanzjonijiet ċari li fl-aħħar mill-aħħar jipproteġu d-drittijiet tan-nies.